Il-Partit Nazjonalista ta' Xifem l-Gvern prezenti ritjati amnestija l konsumaturi li jagħmlu użu mill-ismart meters imbabsa. Al kem dawk il-konsumaturi li jagħmlu użu mill-ismart meters se jintalbu jagħtu l-flus lura, kif ukoll iħallsu l-penali għal partit Nazzjonalista dan ma jiswa xejn. L-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista toħroġ mill-fatt li fi żmien Gvern Nazzjonalista f'każi simili ta' serq ta konsum tal-elettriku ippermettew dan kollu biex isir. Dokumenti li għandu fideħ għanjuż juru kif konsumatur kien mitlu ħalla sinqas mill l-kont oriġinali ta' dawl li nħareċ fit-2 ta' frar tal-2011. Dan sar barranġament me tal nemal ta' sabet li ma kienx il il-konsum tal-elettriku fl-istess kont. Il-ministru responsabli mill qasam tal enerġija ta' dak iż-żmien, Tonio Fenek, għażel li mhux talli ma jħux passi kriminali, iżda saħan sitra jagħti skont fuq il-kont oriġinali. Tant li minn kont ta' 1713 euro 82 centezmu, klient kien mitlu piħallas 994 euro u 37 centezmu. Dan ifisser roħs ta' 719 euro u 45 centezmu. Iżda kontra ta' dak li kien jagħmel Gvern Nazzjonalista. Issa deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qed jipretendi l lene Malta għanda dritt li tressaq dan l-abbuż djem il-Pulizija. Il-Parti fiza l Malta. Mela li malta għanda id-dritt u għat dritt li ta' għamel kwerela, dak li bl-Inglisi u il-Complaint of the Injured Party, li l-Polizija biex passi. Iżda b-mod konkret dan il-Gvern kommess li għamel ġustizja. Nerġanajt għana interessati fil-ħuta l-gbira. Tan il-ġurnata tal-ħamis l-enemalta sospendi impiegati jħor li beda jiġi investigat mill-Pulizija.